Min jajad biex ibiħ xuħuta, min jizen il-vongole u min għatta ton frisk. Il-ħat fiż-żurriq kien hemm fil-veru sens tal-kelma festa ħut. Apparti li spikkaw il-bejjija tal-ħut bin-nies jixtru dak li qabdu s-sajjida, kien hemm minn għall-ħabta ta' nofsinhar kil plattaġin immarenat bil-ħut jew xi gambli li niżlulu qasel f'ġurnata sabiħa f'dan ir-raħal pittoresk. Staqsejna bejja tal-ħud wa li maħud qed ifittex il-konsumatur e kif ħajibda l-istaġun sajfi. L-lum fitxew ħafna l-ħud tal-aljotta u t-ton, għax jissiet jisun ġewwa t-tonna u hekk iż-żurri. U naqam ftit minn kollo xew. F'din il-festa li għalija jagħti sosten qawwi l-Kunsill Lokali taż-żurri spikka wkoll in-numru ta' persuni li jħobbu l-ħud u għomoru mużminhom fuq il-baħar. Alfred Kotajjar li 21 sena ilu qabad kelb il-baħar irrakkuntanna l-esperjenza li qatt ma jneħħi minn moħħu. Għandi s-sinna tiegħu iż-żgħira ta' Great White Shark battu fil-1987 fis-17 ta' April. Battu nofsijar barra, ribfilfla u dem dieħel bih 4 nofs. Ta' sajjiet żurriqi b'esperjenza kbira fuq il-baħar, Alfred għalinna kif fis-sajt jeżistu kontrasti kbar. Tkun qed tista' taqgħar xi ħuta. Tista taqbada żgħira jew kbira, imma nsir tgħid battel kbira, bis-sunnara qbadha.